Fit-tmiem il-ġimgħa li ġej, in-nofsinhar tal-Italja mistenni esperjenza temperaturi għoljin ta' aktar minn 40 grad Celsius li jfisser li l-jiem li ġejjin aktarx ikunu l-aktar sħan ta' dan is-sajf għal pajjiż ġardana. Fil-gżejjer ta' Sardenja u Sqallija l-ogħla temperaturi mistennija saħansitra jilħqu 43 grad Celsius. Anke fiċ-ċentru u n-naħa ta' fuq tal-pajjiż it-temperaturi mhux se joffru l-ebda ħniena tant li huma imbassrin li se jkunu bejn id-39 u l-40 grad Celsius. Bassara meteoroloġiċi jantiċipaw li t-temp f'dawn il-jiem se jkun akkumpanjat ukoll b'umdità għolja waqt li wissow biex wieħed jieħu ħsieb gruppi vulnerabbli bħal anzjani u tfal żgħar waqt li jiġu evitati l-arħinijiet tax-xemx. Min barra l-Italja, anke Spanja mistennija tesperjenza ġimgħa ta' temp estrem bit-termometru jaqbes l-40 grad Celsius, partikolarment fin-nofsinhar u ċ-ċentru tal-pajjiż. F'ċerti bliet Spanjoli diġà hemm twissija oranġo dwar isħana estrema. Anke f'Malta, it-temp fil-jiem li ġej mistenni ikun mill-iktar sħun, dan hekk kif bejn il-ġimgħa u l-Ħadd it-temperatura se titla' bejn is-36 u 37 grad Celsius. It-tnejn imbagħad għandna nesperjenzaw sħana fil-livell ta' 40 grad Celsius.